Wara s-suċċess tal-Konvenzjoni Nazzjonali illi ġiet organizzata fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jerġa' jdur fuq il-ġenerożità tal-poplu sabiex ikun jista' jkompli jsaħħaħ il-ħidma tiegħu għall-ġid tal-Maltin u l-Awċin. Nhar it-8 ta' Marzu, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed itella maratona ġbir ta' fondi bit-tema Malta il quddiem bilan illi l-fondi jmorru għal-ħidma li qed iwettaq il-Partit Nazzjonalista b'mod speċjali issa illi elezzjoni ġenerali tinsab fil-qrib. Bħalissa għaddejjin ġmielhom il-preparamenti għal din il-maratona li se tkun qed issir fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista f'Tal-Pjetà u li se ssarraf fajnuna għal-ħidma li l-Partit Nazzjonalista iwettaq bris l-anzjani, iż-żgħażagħ, il-familji u għal-ħajja ta' kwalità aħjar. Politika li toffri bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja personali u li tkompli tkattar il-ġid illi minnu jgawdi kulħadd. Din il-maratona se tkun qed tibda fit-3 ta' wara nofsinhar u se tibqa' għaddejja sa tard bil-lejl. Se tkun ukoll qed tixxandar b'mod dirett fuq Net Television u Net FM. Ix-xandira se tinkludi s-sem ta' diversi personalitajiet u preżentaturi ta' Net Television bis-sem ukoll tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg u l-amministrazzjoni tal-partit.